Jiena żilt l-istazzjon ta' meta Ġesu qed jiġi msallab. Laqatni ħafna ir-riflessjoni tal-kittieb għax aħna naħsbu li tislib minħabba dnub tagħna u dejjem isu ħares jien x'għamilt ħażin. Mentri fir-realtà il-kittieb ħaseb fuq 3 elementi tal-effett ta' dnub. Id-dnub tagħna kontra Alla, kontra ħutna l-bnedmin u kontrina nfusna. U fl-arti tiegħi xtaqt noħroġha permezz ta' figura li qed tgħanna l-imsiemer li fil-li huma minħabba l-effett ta' dnub dak li qed isamru l-Kristu, imma minħabba Kristu fil-passjoni tiegħu u s-sagrifiċċju tiegħu issa ġew ħelsien għalija. U ħelsien għandhom il-ħelsien jiena ma' Alla, ma' ħut il-bnedmin u miegħi nnifsi fuq kollox.